Il-Gvern permezz tal-Ministeru għall-Agrikoltura, is-Sajt u Drittijiet tal-Annimali u l-Malta Food Agency ħabbar il-ħolqien ta' Farmers Market ġdid f'Taqali, proġett li għandu lan li jkompli jsaħħaħ is-settur agrikolu Malti u jippromovi aktar il-prodott lokali. Il-proġett li se jsir b'investiment ta' 10 miljun euro se joħloq spazju permanenti u modern fejn il-bdiewa l-produtturi Maltin ikunu jistgħu jbijaw direttament lil pubbliku f'ambjent organizzat, aċċessibbli u mifrux is-sena kollha. Dan il-Farmers Market se jitrasforma lil Taqali f'ċentru agrikolu gastronomiku li mhux biss joffri beħ ta' prodotti lokali iżda wkoll esperjenza li taqgħat lill-konsumatur mal-oriġini tal-ikel Malti. Fost l-elementi ewlenin tal-proġett hemm eatery dedikata għal kċina Maltija fejn il-viżitaturi se jkunu jistgħu jduqu l-prodotti lokali msajrin fuq il-post. Dan għandu jkompli jsaħħaħ il-kunċett farm to fork filwaqt li jippromovi jiżjed l-identità kulinarja ta' pajjiżna. Il-proġett nfassal ukoll bħala spazju miftuħ għal familji turisti u viżitaturi, b'enfasi fuq esperjenza edukattiva u komunitarja relatata mal-agrikoltura u l-produzzjoni lokali. Id-Deputat Prim Ministru Ian Borch li wkoll kien preżenti għat tħabbira għalli kull investiment fil-prodott Malti jikkontribwixxi biex tissaħħaħ ir-reżiljenza u s-sostenibilità tal-pajjiż. Sostna li l-proġett se jagħti lill-bdiewa pjattaforma aktar b'saħħitha biex jippreżentaw il-prodotti tagħhom direttament lill-konsumaturi u lin-negozji. Anke l-Ministru responsabbli mis-settur Anton Refalo iddeskriva l-inizjattiva bħala pass konkret lejn settur agrikolu aktar modern, innovattiv u sostenibbli. U qal li dan l-investiment mhux biss isaħħaħ l-infrastruttura agrikola iżda wkoll il-fiduċja fil-prodott Malti. Is-Segretarju Parlamentari Omar Farrugia spjega li d-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi se jkun responsabbli mix-xogħlijiet meħtieġa biex jinħoloq spazju aktar modern u komdu kemm għall-produtturi kif ukoll għall-pubbliku.